Gloria lil Mulej. Nilqawkom ġewwa River of Love. Kulħadd jgħid il-kelma warajja Miss Qadis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Kelma ħajja, kelma eterna, kelma qaddisa. Grazzi Mulej lill-kelma tiegħek. Ħataħdem fija il-lejla. Tbiddilni, titrasformani u tfejjaqni. U takkwista Mulej bil-kelma qaddisa tiegħek. Dak kullu li għandek lest għalija. Għat iktar man kulli sess iktar, fissem Ġesu Kristu, amen. Morru fi ktib ta' Mattew kapitlu 4 malajr. Grazzi Mulej Qadis, Mattew kapitlu 4. Il-lejla ħankompli it-tieni lezzjoni fuq is-sensiela li bdejt xi ġimagħtejlu xi ħaġek rigward fuq il-kelma tal-Alla. Rigward fuq il-kelma tal-Alla. F'Mattew kapitlu 4, kulħadd ifittixa. Vers 4. Ġesu jieġeb hemm miktub il-bniedem kapitlu 4 vers 4. Ġesu jieġeb hemm miktub il-bniedem mhux biss bil-ħobs jgħix. Iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Ħanerġa' naqraħħa dik. Il-bniedem mhux biss bil-ħobs jgħix. Iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Isimgħuni aħwa. Moħħkom. Hawnhekk mhux qed jgħid għalkemm ukoll tajjeb, imma hawnhekk mhux qed jgħid il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix, iżda b'kull kelma li ħarġet minn fom Alla, imma b'kull kelma li toħroġ. Kontinwu. Bil-kelma li toħroġ, kontinwu. Kemm minnkom tisimgħu Alla jkellimkom? Kemm minnkom ħanerġa' nsaqsikom? Kemm minnkom tisimgħu Alla jkellimkom? Kemm minnkom torox? Kemm minnkom għandkom bżonn miraklu ta' smigħ? Bħalissa Alla tkellimkom. Kemm minnkom tisimgħu Alla jkellimkom? Alright, iktar tiqabdu s-signal, s-signal diħel iktar. Amen. Ħannara, għaw xi ħadd ma jismax Alla jkellmu. Imma hawnhekk fejn tgħid il-kelma fil-Bibja, fit-Testament il-ġdid, hemm żewġ kliem li aħna bil-Malti u anke bl-Ingliż naqrawhom kelma jew word. Però fil-Grieg hemm żewġ kelmiet, waħda logos, L-O-G-O-S, jekk tiktibha bl-Ingliż, u l-oħra rejma, R-H-E-M-A. It-tnejn ifissru il-kelma. It-tnejn ifissru l-kelma. Issa, il-kelma logos, hawnhekk mhux logos hawn miktub, b'kull kelma, b'kull rejma li toħroġ minn fom Alla. Il-kelma rejma tfisser the spoken word of God. Logos tfisser the written word of God. Ismawni, meta intom qed iżommu l-Bibja f'idejkom hawn, intom bħalissa tiżommu il-logos, kulħadd jgħidha logos. Ġifieri meta ġiet miktuba fuq il-karta, mhux issa ta' meta ppubblikawha tal-Għaqda Biblika Maltija, meta ġiet miktuba jew 2000 sen ilu u anke Testament il-qadim eluf mijiet kbar u eluf ta' snin ilu. Sewwa dik tissejjaħ il-logos, il-kelma miktuba, il-kelma tal-Alla miktuba fuq transkript. Imma ir-rejma tfisser il-kelma tal-Alla mitkelma tfisser the spoken word of God. Jew nkella ħanidhom ukoll hekk tfisser the written word spoken. The logos spoken. Il-kelma logos mitkelma. Jiġifieri. Kemm hawn minnkom qabel ma dejtu tiġu l-Fellowship River of Love, qabel ma intom
twilidtu mill-ġdid, kellkom bibja d-dar. Kellkom bibja d-dar. Kemm minnkom dik il-kelma, dik il-bibja id-dar, jekk hux fuq l-iskaffa, sedat kienet fuq is-senduq, stajtu għamiltu x-xemat wadwara, dik il-bibja kienet qed tbiddilek ħajtek. Kienet qed tbiddilek ħajtek, avolja kienet fuq senduq qiegħda ma tagħmel xejn. Le mhux vera. Ma tistax tbiddilek il-ħajtek hekk. Once li ssir rejma tbiddilek ħajtek, għax hija ħajja. Issa, xorta tibqa' l-kelma tal-Alla, imma l-kelma tal-Alla f'Malta miżawda. Imma jekk inti ma timmeditajiex, ma titkellimiex, jew ma if you do not speak it, speak the word, kulħadd jgħid speak the word. Il-kelma ma tagħmellek l-ebda benefiċċju, ma ssirx ta' benefiċċju għalik, issir ta' benefiċċju once li din il-bibja inti titkellima, you speak it, you release it from your mouth. Ħanorikom kunċett malajr. Jekk intom tmorru fi ktieb tas-Salmi, morru fi ktieb tas-Salmi, Salmi 103. Salmi 103, verse 20. Verse 20. ħanaqralkom min New King James bl-Ingliż. Jew bl-Ingliż, bless the Lord, you his angels. Kull il-mulej intom l-anġli tiegħu. Isimgħuha. Who excel in strength, li intom taċċellaw fil-qawwa, ħuddu his word, intom taġixxu fuq il-kelma tiegħu. Isimgħuni, Malta mhix nieqsa mill-Bibji. Heeding the voice of his word. Li intom tagħtu widen moħħkom hemm il-vuċi tal-kelma. Aħwa, jekk il-kelma ma tiex vuċi, tibqa' fil-ktieb. L-anġli ma jobdux il-Bibja għax qiegħda printjata fuq ktieb. L-anġli jobdu il-kelma rema li tiġi rilisjata minn fom Alla. Però ħanedkom ħaġa. L-anġli ma jobdux il-kelma mitkelma għax ħarġet minn fom Alla biss, imma l-anġli jobdu il-kelma mitkelma irrelevanti minn fejn ġiet mitkelma. Ħanedkom bl-Ingliż għax naqra tongue twister. Angels don't obey the written word of God. Angels obey the sound of the word of God spoken. That's powerful. Why is that powerful? Because once it is spoken, once dik il-kelma ġiet irrilisjata, to them it makes no difference who spoke it. Għalihom ma tagħmilhom l-ebda differenza minn irrilisja, għax għalihom qed jabdu il-kelma tal-Alla. Hallelujah. Praise God. Isimgħu għadi. ħafna minna, ma nafx jekk intom x'tirrealizzaw, però ħafna mid-dnubiet li intom tagħmlu, ħatamluh il-lejla, ħatamluh għada, ħatamluh il-ġimgħa d-dieħla, tagħmluh bil-sinkom. Il-maġġoranza ta' dnubiet li intom tagħmlu f'ħajtkom bil-sinkom ħatamluh. Kontu tafu di? Wieħed mill-iktar dnub imsemmi fil-Bibja mhux il-pornografija, mhux il-lob tal-azzar, mhux il-qtil,
mhux l-adulteru. Kollha ħżiena dawk, u jekk tgħix fihom jitfgħu l-inver. Però l-iktar dnub imsemmi li jnikket lill-Alla, li jnikket lill-Ispiritu Santu u li tidneb quddiem Alla bih huwa skont x'tirrilisja minn fomok. Moħħkom hawn. Kemm inkom intom bħala Kristjani lil min suppost mitaw? Moħħkom hawn. Aqbad moħħok issa stess, ekkar. U għajdu l-Spiritu Santu għatini revelazzjoni ta' dak li inti qed titkellem miegħi issa. Jiena u int imsejħin biex nimitaw lil Ġesu. Ġesu ma rrelisja xejn minn fommu ħlief xi jgħid Alla. Infatti Ġesu f'Ġwanni 5 għalkemm ma kellux għalfejn joqgħod jgħidha, jgħid jiena ma ngħid xejn ħlief dak li nisma' lil missierijiet. Kemm minnkom kapaċi tiddikjaraw bħalma qal Ġesu? Jien ma nisma' ma ngħid xejn ħlief dak li nisma' lil missierijiet. Xi wħud minnkom għandkom bżonn tagħmlu skambju ta' missierijiet. Għax dak li joħroġ minn fomkom huwa ta' missier li darba kelkom. U dak mhux qed nitkellem għal Giuseppi, jew għal Pietru, jew qed nitkellem għal missieri Donald, jew għal qed nitkellem għad-demonju. Ħafna mill-Kristjani għandhom bżonn il-sina misalva. Some of you need to get your mouth born again tonight. Jekk jiena u inti msejħin biex nimitaw il-Ġesu, jiena u int irridu nitkellmu bħal Ġesu. U jekk jiena u inti irridu naraw ir-riżultati li Ġesu ra, inkluż anka u wieħed lil dawk kollha li jimitaw lilu u jaraw bħalu u iktar. Ma nistgħux nitkellmu bħad-dinja. Ma nistgħux nitkellmu il-kliem mejjed, kliem tad-dinja u kliem li huwa tad-demonju. Irridu nitkellmu kliem Ġesu. Ġesu Kristu kull ma qal seħħ mhux għax kien Ġesu. Ġesu Kristu kien jopera taħt il-liġi. U jaf xtejt il-liġi. Jaf Ġesu li f'Iżajja 55, issa morru hemmhekk minn hawn ftit ieħor rawha, sa narawha, li dak kollu li joħroġ minn fomm Alla ma jirritornax lura vojt. Mela kien moħħu mistrieħ li once li jirrilisja minn fommu xejn Alla jista' jmur jorqod dik ħa taħdem. Jista' jħabbat il-mewġ. La Alla dak li Alla ġie rrilisja daqshekk. X'inkella jaqgħad ċajt Alla. U Alla ma sax jaqgħad ċajt jew jidher giddi. Morru warawa. Ħanorikom Lut kapitlu 4, morru. Kemm minnkom tixtiequ li ħajjitkom tinbidel? Ħanilkom aħwa. Dal-messaġġ huwa 100% minn Alla. Ma rridx nibblafja, però llejla illum ma kellix minuta ċans nipprepara. Però naf x'kont se ngħid. Parti. Għax iddepożitat fl-ispirtu tiegħi. Għax jiena nħobb ngħid. Jekk inti timla lilek innifsek bil-kelma t'Alla, meta tiġi skwiżjat, Alla jitkellem minnek. ħafna minnkom titolbu għat-trasformazzjoni. Ħafna minnkom titolbu għal fejqan. Ħafna minnkom titolbu għal barkiet. Ħafna mit-talb tagħkom huwa talb vojt bla sens u bla qawwa għax qed titolbu dak li Alla diġà għalek int għandek. Diġà għalek dak li huwa diġà tiegħek. Bħal mulej kien miegħi, mhux diġà għedlek muħanet il-qat. Mulej birikni,
Mhux tiġajetlek liberektek b'kull barka spiritwali li teżisti fis-sema u fis-sema kollha fi Kristu tiġajetlek. Allura ħafna minna ma nirrealizzaw, naqraw il-Bibbja ma mhux vera nemmnu x'naqraw. Għax kieku nemmnu x'naqraw, kliemna jitbiddel. Inti lek tibtlob biex ir-raġel tiegħek jinbidel. Ma mhux ħajinbidel qabel ma jinbidel il-sinek. Il-mara tiegħek mhux ħatinbidel qabel ma jinbidel il-sinek. Il-boss tiegħek mhux ħajinbidel qabel jinbidel il-sinek. Il-kumpanija tiegħek u l-business tiegħek mhux ħajistana qabel ma l-sinek jistana. Il-ġismek mhux ħajfiq qabel ma l-sinek ifiq. Għax bħalma tgħid fil-ktib ta' Proverbi 13, ktib tal-Proverbi 18, il-ktib ta' Ġagbu 3, il-valenu ta' kull marda jeżisti fil-sinek. Il-mewt jeżisti fil-sinek. Id-negattività u s-saħħa jeżisti fil-sinek. Però hemm it-tajjeb li anka l-fejqan jeżisti fil-sinek. Li anka l-ħajja jeżisti fil-sinek. Li anka r-riżultat ta' dak li tixtieq tara fi-żwieġ tiegħek jeżisti fil-sinek. Imma inti tkompli tuża l-sinek biex toqtol lilek innifsek, biex tivvalena lilek innifsek, biex tġib affarijiet negattivi u tisħad lilek innifsek minflok. Imbagħad iddu lejn Alla why God. U għalla jgħidlek tassew vera, why son? Mbagħad mhux tab xejn bil-Malti ngħidlu kemm qiegħed sew int kif Alla jridek. Fil-versens kelma Alla ma jridek xejn. Alla jridek ħafna ħjar. Imma m'intix tinduna li inti kontinwament għana ħanejlek aħwa, Malta kien hawn żmien, ma dehomx issa. Però bħalma jeżistu anke f'pajjiżi bħal Filippini, pajjiżi anke fis-South America, fejn jmorru jagħmlu purċissjonijiet u joqgħdu jsawtu lilhom fuq samiex. Illum ħafna il-Kristjani jagħmlu hekk, mhux il-Kattolċi, għax bil-sina miħin kollu hekk. Praise you, Jesus. Change your tongue and you will change your life. U Alla għallek kif tista' tbiddilha ħajtek. Għallek kif inti tista' tfiq. M'għandek bżonn il-pastor jitlob fuqek, m'għandek bżonn ma fija xejn billi jitlob fuqek il-pastor, m'għandek bżonn l-evanġelist jitlob fuqek, m'għandek bżonn l-apostlu jitlob fuqek, m'għandek bżonn xi don speċjali biex jopera u kummissjoni meta ġejt inti ma operax, m'għandek bżonn għax għandek il-kelma tal-Alla topera dejjem. Ħanerġa' ngħidha di ta' il-kelma tal-Alla topera dejjem. Di ħanilkom issa moħħok ma jiflaħx għaliha għax il-kelma tal-Alla u Alla l-istess. U Alla ma jistax jiġi xi mument ma joperax. Jiena u missieri dejjem naħdmu qal Ġesu. We're always working. Lut kapitlu 4. Trid biddel iċ-ċirkustanzi ta' ħajtek? Ibda irrelisja il-kelma ta' Alla. Isimgħuni sew. Ma jfissirx li inti ma tistax titlob jew titlob il-ħutek biex jitolbu miegħek jew jitolbu għalik, it's fine. Però ħanilek ħaġa. Ejn nagħmlu mod inti tgħidli pastor, itlob għalija. U jiena nitlob għalik, imma inti tmur id-dar u jiena ma ngħix miegħek. Sewwa u inti ħingoż ejn nagħmlu mod ngħidu għal-fejqan, pereżempju. U jiena ngħid mulej grazzi mulej qaddis li inti mulej permezz tal-ġrieħi tiegħek din oħti hija mfejqa. Grazzi mulej tal-qawwa tiegħek mulej li fuq il-permezz mulej li inti diġà ġarrejt il-mart kollu tagħha fuqek. Grazzi mulej tad-dem qaddis tiegħek nirrilisja l-qawwa tal-patt fuqha mulej. Grazzi lil ħajja tal-kelma tiegħek qed taħdem fija. U jiena dak ngħidu, jiena dak nemmnu 100%. U inti tmur id-dar tajjuf kif jiena xejn ma jiġini tajjeb, għaliex jiena kollox jiġini ħażin. Jiena naħseb ħabub din il-marda, ma niflaħx iktar, kemm jiena sfonturata, kemm jiena misħuta, kif? U dak kollu li nkun qedlek jien, ikkanċellajtu f'sekonda int. Pastor, can you pray again? No.
Tidnejlek għaliex? Għax Alla ħajonora l-kelma tiegħek qabel ma jonora l-kelma tiegħi. Għal ħajtek, għal ħajti le. Lut kapitlu 4. Il-kelma tal-Alla hija ħajja. Kulħadd jgħidha miegħi, il-kelma tal-Alla hija ħajja. Il-kelma tal-Alla hija ħajja. Fil-ktieb tal-Proverbi kapitlu 4 vers 20 sa 22 il-kelma tal-Alla tgħid immedita l-kelma tiegħi għax hija fejqan u saħħa u mediċina għal ġismek. Għaw xuħut minnkom, ħanirfesna għakallijiet, right? Ma nix problema nenfqu mijiet fil-medicina. Il-Alla nġibulu xie tip, minflok we bring our tithe, we bring our tip, we tip God. But we expect the life of God to flow through us. Nistennew il-ħajja tal-Alla tiflowja minna. Il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija mela l-kelma li inti ħatoħroġ, il-kelma tal-Alla maħruġa minn fommok hija ħajja. Il-ħajja tfisser il-fejqan. Il-ħajja tfisser li inti tkun tirċivi l-kura. Il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija. Ismawni. Alla fih mewt. Il-kelma tal-Alla fiha mewt. Il-kelma Alla mimli ħajja. Il-kelma tiegħu mimli ħajja u meta tirrilisja l-kelma tiegħu inti mtela bil-ħajja. Tidnejlek ħaġa oħra. Taf li inti l-organi ta' ġismek jirrispondu għal-kelma tal-Alla, jirrispondu għal-kelma li toħroġ minn fomok. Taf li inti tista' tbiddel ġismek mhux minn raġel issir marata, jew minn mara ssir raġel. Imma taf li inti tista' tbiddel anka id-DNA. Huwa riċerkat li per meta bniedem jitwiled ġenwinament minn ġdid u l-Ispirtu tal-Alla jiġi jammar fih, ftakar meta bniedem jitwiled minn ġdid ġara, sema il-kelma. Emmina, irċevija u aġixxa fuq il-kelma. Meta bniedem jitwiled minn ġdid, sabu xjentifikament li d-DNA ta' dak il-persuna tinbidel. Bissejja ngħidu. Id-DNA. Allura immaġina inti twilit mill-kelma. Taf li tgħid il-bekk il-bibja? Taf li ktieb tal-Iskrittura, fi ktieb ta' Ġakba kapitlu 1 vers 19 sa vers 20, tgħidlek jiena u inti twilidna mill-kelma. Imbagħad l-ewwel Pietru kapitlu 2 vers 2 tgħidlek intom li intom trabi li intom ġejtum wilda mill-ġdid, issa komplu xenqu għal-kelma biex permessa dik il-kelma tkomplu timmaturaw u tikbru. Pero ħafna jitwildu mill-ġdid mill-kelma u mbagħad imorru lura għal ħmix tad-dinja u jitkellmu bħad-dinja u jippretendu li jikbru, jimmaturaw u jkunu anointed. Ngħidilkom ħaġa aħwa. Niggarantilkom fuq l-awtorità tal-kelma qaddisa tal-Alla u fl-isem li huwa fuq kull isem ta' Ġesu Kristu. Jekk m'għandkom bżonn healing service ieħor, m'għandkom bżonn deliverance service ieħor, m'għandkom bżonn apostlu pastor ieħor, kull ma jekk intom verament taqbdu l-kelma u taġixxu u tiklu biss lilha u tirrelejsew biss minn fuqkom lill-kelma qaddisa tal-Alla. Kollox jinbidel f'ħajtek, kollox. Xejn mun possibbli għal mulej. Il-kelma tal-Alla hija ħajja u qawwija. Taqta' iktar minn xabla b'żewġ tisfar. Hija tinfed sa tifred minn xi ir-ruħ u l-ispirtu, il-ġogi u l-mudullun u tarbel il-ħsibijiet u l-femiet tal-qalb. Xejn ma hemm fil-ħolqien li hu moħbi għalih. Imma kollox miftuħ għal għajnejn Alla li lilu rridu nagħtu kont. Il-kelma tal-Alla hija ħajja. Ġieli rajt nies u jiena
Bis-sejda ngħidilkom. Bissek kara. U kemm il-darba ġrat River of Love. Xi ħadd iqum ikelli kelma rejma mill-Ispirtu tal-Alla fl-Ispirtu tiegħi, jiena nirreleasja fuq dik il-persuna mingħajr ħadd ma mitt idea fuqha mingħajr ma qatt jitlob u jaqbes u kull ma ngħid nirreleasja l-kelma u tfiq. Tafu? Taf id-disa tagħmilha inti kuljum għalik innifsek fil-ħajja tiegħek. Infatti, ħafna drabi, pereżempju, jekk taqbad Luqa kapitlu 11, f'Mark kapitlu 5, tiftakar meta kien hemm dak iċ-ċenturjun u ġie Ġesu Kristu qallu mule malla m'għand il-qaddej tiegħi ma jiflaħx. Kull m'għandek tagħmel ħaġa waħda. Ibgħat li profeta, evanġelista, apostlu, teacher, ġib ħafna żejt, make sure li jkun ta' Ġerusalemm. X'qallu dak ir-raġel? Qallu kull m'għandek bżonn tagħmel mulej kelma wieħed waħda. U Ġesu qal ma rajt ħadd f'Iżrael b'fidi bħal dik. Mela ħajsir lilek skont m'emmint. Mur il-qadej tiegħek infejjel. B'kelma tal-Alla u Alla. Taħseb li Alla kapaċi lejla jgħidlek mur iż-żwieġ tiegħek infejjel. Mur bintek infejqa. Mur il-kumpanija tiegħek imbirka. Mur is-sitwazzjoni tiegħek ikkalmat. U b'kelma waħda sikket. Siki il-maltempata. Pastor, itlob ħafna lija. Qatt mettilhom, no ta'. Minix ħanitlob ħafna li. Number 1, irringrazzja Alla jekk niftakar. Ikun l-ewwel miraklu. Number 2, jekk inti m'intix kapaċi tirċivi mal-ewwel kelma, it-tieni waħda m'intix ħaderċivija. Għax inti l-lejla tiġi hawn, il-lejla nitolbu magħkom aħna no problem u naraw niesi fiqu bħalma smajta testimonjanzi ta' spiss di xi ħaġa komuni River of Love. Sawa, u jiena nillek mur, kun infejjaq, f'isem Ġesu Kristu li ġieħ jitlaq. U inti tgħidli ma passer, daqshekk, ġa fatto. Fatto. Daqshekk, kelma waħda biżejjed. Kelma tal-Alla. Għax il-kelma tal-Alla once li ħarġet minn fuq hija ħajja u tidħol bejn l-eruq, bejn il-mudunlun, bejn l-għada. Mbagħad ikun hemm xi ħadd, imma ma ħassejtx. Suppost mhux inħossha ħaġa. Mbagħad aħna ngħidu li aħna nistafidi u rrid il-ħass. Il-kelma tal-Alla hija ħajja. Iżajja kapitlu 55. Morru. Kun infaħħar ibni ismek Ġesu. Iżajja 55. Hallelujah. Għattieħdu pjaċir. Ħanabda naqra minn vers 8. Aħsibijieti mhuwiex sħibi aħsibijietkom. Laqqas il-modijiet tiegħi ma huma bħal modijiet tagħkom jgħid il-mulej. Għax daqskemm huma smewwiet ola mill-art, hekk huma l-modijiet tiegħi ola minn tagħkom. U l-ħsibijiet tiegħi minn ħsibijietkom. Għax bħal ma xida tinżel u il-silġ mis-sema u ma jirritornawx lura imma minn flok imma isaqqu l-art u jagħmluha li trott lura il-frott.
and make it bring forth and bud. Li tagħti ż-żerrija lil min jiżra u l-ħobs lil min jieklu. Hekk bl-istess mod il-kelma li toħroġ minn fommi. Mhux li ħarġet li toħroġ. Li ħarġet iva, imma mbagħad inti kuljum toħroġha minn fommu. It shall not return to me void. Mhix ħad irritorna lura vojta. Imma it shall accomplish. Imma tagħmel dak li joġob lili. It shall prosper in the things for which I sent it. U jirnexxila tagħmel dak ir-raġuna xiex jiena batta. Il-kelma talla. Mhux tab xejn fit-tradizzjonijiet ta' Ruma għamlu snin twal taqrax il-Bibja għax tħawdek. Il-Bibja hija l-ħajja. Imma mhux għax żomma fuq is-senduq jew fuq xi xkaffa. Il-Bibja hija ħajja meta tiftaħha u tibda timmedita u tirrelisja fuq ħajtek. Ħanilkom kemm hija powerful dan il-kunċett. Ġesu li ben tal-ħaj. Imkien ma taraħ jgħidek kara oħroġ għaxin Ġesu lid-demonju. Jew kun infejja għaxina li ben talla. Ġesu dejjem jikkwota u jirrelisja minn fommu il-kelma. Iżajja 55 Ġesu kien jafa li l-għal ħorġet minn fomm Alla mhix ħadd irritorna vojta. Qed tifhmu aħwa? Mhix ħadd irritorna vojta. Ħanurikom kunċett potenti. Murru fi ktib ta' Ġeremija kapitlu 1. Din hija skrittura li lili berkitni immens. Mela ħanilkom ħaġa. Mela l-kelma talla hija ħajja, kulħadd jgħid il-kelma talla hija ħajja. U la hija ħajja hija it's active, għax anything that's alive it's active. Sewwa hekk rajnija, the word of God is active, it's alive and it's active. Ħajja u qed taġixxi. Attiva. Kulħadd jgħid il-kelma talla hija attiva. Sewwa. Mela qabel ma mort Rejma jiena, ma mort il-Bible College, u l-mulej għalli, kien għalli kellimni b'mod sopranaturali li ħajb provdili, tiġa kien għalli, tiġa i-provdejt lek għal-Bible College. U kien i-provdili ħafna iktar mill-li naħsibt. Għax apparti li spiċċaj $500 fil-but ekstra wara graduajt, u għed nitkellmu issa fil-2001. Apparti minn dak, mhux biss i-provdili għal-Bible College, i-provdili fejn għex. Bxejn, sentej sħaħ. Sawa, imma xaħa, is-sena ta' qabel, meta l-mulej kellimni s-sena ta' qabel, għamilt sena jiena ngħid grazzi mulej li l-Bible College fees huma kollha maħalsa. Grazzi mulej li l-fees tal-Bible College huma maħalsa. Issa, inti qabli tgħidli inti qed li Alla qallek li ħallas lek kollox. Imma kont naf għandi l-biċċa ġieli qedtilkom, kelli xi kontik li rrid inħallas l-avukat minħabba l-viża u kienet baqal xi elfu xi ħaġa hekk, xi baqal inħallas. Dak iż-żmien. U jien għamilt sena ngħid grazzi mulej li d-dejn tiegħi mal-avukat huwa mħallas. Wara sena, kont għadni kif dħalt il-Bible College, niftakar ġempel l-avukat u l-avukat jgħid li dal-kliem. Hi brother, kif inti? Għatlu kollu sew, għatlu isma skużani ma ċempirtlakx qabel, għatlu għax għadba għal-intik fuq fuqom. Għalli le, forget it, għalli dawk tiġa mħalsa. What? Kapix? Sena sħiħa ngħid il-kont mal-avukat mħallas. Kollox huwa mħallas. Il-Bible College kien kollox kien mħallas. Però għamilt sena, bat Proverbi kapitlu 16, vers 1, fej tgħidlek the plans of the heart belongs to men, but the answer of the tongue belongs to God. The answer of the tongue, jiġifieri risposta tal-lisin. Sena xini.
risposta tal-sin. The answer of the tongue is from the Lord. The answer of the tongue, il-risposta tal-sin, hija mill-mulej. Xi rispondi l-mulej? Sakemm batta. Alla jirrispondi għal-kelma li toħroġ minn fommi. Ix-xitan jirrispondi għall-appost. Dik tfisser kelma curse u l-kelma blessing. Ġeremija kapitlu 1, morwen. Isimgħuha sewwa. Mbagħad kont rajt, meta kont għadni ma mortx rejn għadni sejjer dik is-sena li għadni sejjer, nara dil-iskrittura. U tani dil-iskrittura l-mulej u saret waħda mill-iktar favoriti tiegħi. Fertejtek vers 9 isimgħuha sewwa għax Alla qed ikellmek kulħadd jgħid jiena nisma' l-Alla jkellimni kulħadd jgħidha. Jekk hawn xi ħadd jgħidlek tmur inti x'imkien tgħidlhom jiena nisma' l-Alla jkellimni. X'inti tajt? Għidlu ja River of Love u Alla jkellmek żgur. Hemm bżonn niġi River of Love. Hemmhekk ħa niggarantilek li hemmhekk il-kelma tal-Alla ħadd tismagħha żgur u Alla jkellmek żgur. Ovvjament, meta inti taqbad il-kelma tal-Alla u tista' tkun fix-shower, avolja tkollok waterproof Bible jekk qed tidħol fix-shower bil-Bibja. Sewwa, imma jista' jkellmek hemm ukoll. Ovvjament Alla jista' jkellmek ovvjament fl-ispirtu tiegħek. Imma meta inti tisma' l-kelma tal-Alla mxandra Alla qed ikellmek. Ismawni, bħalissa xi ħadd qed ifiq. Bħalissa qed ifiq. Hawn xi ħadd qed ifiq minnu ġieħ fuq il-koptu fuq fuq. Hawnhi, issa stess. Kemm hawn xi ħadd għandek xi ħadd mara għandha xi ġieħ fuq il-koppeta. Mara fuq hawnhekk, hawn xi ħadd. Minnu dik il-persuna, għoli dik il-persuna li għandek ġieħ fuq il-koptek. Ħassejta li hawnhekk bis-seta inti, iċċekkja dritta saqaj kaffiġa u wara u Mela, mux ħatuġak iktar, fizem Ġesu Kristu. Skont l-autorita tal-kelma għaddi sedalla, irkubtejk mux ħatuġak iktar. Dik il-parti ħassejta fuq partikolari. In Jesus name mux ħatużak. Il-kelma ġid ir-rilisjata. U l-kelma tal-la ħajja u attiva. U għed taħdem fil-kubtejk jessa stess. Halleluja. Xaħati għandu bħal muskolu miġbut għaw wara. Għandek muskolu juġak għaw wara, jisu taħt madwar iċ-ċontorin. Minu dik il-persuna? Inti? Tu sej sorella? Min iktar? Għaw xaħat ieħor? Sejtu? Ok, irċivi issa stess il-fejqan bil-autorita tal-kelma ħajja qaddisa u eterna talla u attiva kullu ġieħ fil-ċontorin ta' madwar darek fuq wara jiġi mfejja issa stess. Irċivi brother il-fejqan tiegħek. Irringrazzja lil mulej tal-kelma tiegħu. U għejdil dak-li mara, għidlu grazzi mulej li l-kelma tiegħek qed taħdem fija. Grazzi mulej li l-kelma tiegħek qed taħdem fija għal fejqan f'isem Ġesu Kristu. Amen. Dak huwa b'mod kif inti tirrispondi għall-kelma. Amen. Mela vers 9. Then the Lord put forth his hand, Alla mbagħad met idejh, and touched my mouth, u mess li ħalqi, fommi. And the Lord said to me, Alla għalli, behold, I have put my word in your mouth. Ara, jina poġġejt klimi fommok. Klimi fommok. See, I have this day set you over the nations and over the kingdoms. Difja talim tal-bliħ. Ara jina poġġejtek il-fuq minn kull nazzjoniet fuq kull saltna. Ismawni aħwa. Taf li aħna qegħdin f'saltna, suppos ħafna minnkom tafuha, tafu li qegħdin f'saltna? Jekk inti ta' Kristu inti qed fis-saltna talla. Però jekk intix fis-saltna talla inti qed taħ saltna oħra ta'. Is-saltna tad-demonju. U l-mart mid-demonju ġej. L-ġieħ mid-demonju ġej. Tgħid li ma ġaq fisser x'għand id-demonju, ma mhux bil-fors fisser li għandek id-demonju, imma l-ebda marda ma tiġi minn Alla. Sawa, mela li u għala ġej mid-lamijiet, mina maridu, ġak f-salt noħra, jina jgħaf saltna da-dawl. Dik mus saltna tijaj. Jekk huwa inkwiet, jekk huwa stress, dak mux s-saltna talla, dak mus saltna l-oħra, jina maridu ġak. Għattif muħwa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mela, to root out and to pull down, biex taqla mill-eruq u biex tqaċċat, to destroy and to throw down, biex kisser u biex inti ġarrab.
To build and to plant. Biex tibni u biex tisra. Verse 11, nisimaw sejja. Sewa. Moreover, the word of the Lord came to me saying, u iktar il-kelma tal-mulej ġiet għandi u għaltli. Jeremiah, Gordon, Josephine, Johnny, Maria, Matthew, Jeremiah, what do you see? And I said, I see a branch of an almond tree. Verse 12, verse 12. Then the Lord said to me, you have seen well. Watch. Because this is a powerful truth. Ħarsu lewa sewa verse 12, ġini għal-kelma powerful. Jeremiah, ibni, binti, ħares sew. Għalix jiena jgħat lest biex nwettaq il-kelma tiegħi. Jiena lest biex nwettaq il-kelma tiegħi. Jiena lest, qed jgħid il-mulej tal-eżerċti, biex nwettaq il-kelma tiegħi f'ħajtek li toħroġ minn fommok. Jiena lest li nwettaq il-kelma tiegħi, imma inti tirrilisja minn fommok. Alla l-Ġeremija għallu inti da li għandek tgħid. U peress dak li ħatejt mhux klimek imma klimi, mela jiena ħanwettqu. Fil-Skrittura tgħidlek I'm watching over my word to perform it. Glory to God. Allora kol darba li jiena ngħid permezz tal-ġrieħi tiegħu jiena nfejjaq li grazzi mulej li xejn ma jonqosni. Grazzi li jiena nbirek b'kull barka spiritwali fis-smewit fi Kristu Ġesu. Kull darba li jiena jgħidek Alla tiħaresek. Anġli, dik hija l-kelma tiegħek, mor wettaq. U fejn hemm il-kelma hemm il-ħajja. Fejn hemm il-kelma hemm l-Ispirtu talla. U ħaġa oħra. Fi-Ktieb ta' Mattew 13 jgħidlek il-kelma ta' saltna. The word of the kingdom. Moħkom hawn. F'Mattew 13 Ġesu jgħid li x-xitan jiġi biex jisraq il-kelma ta' saltna miżruha f'ħajtek. Kif jisraqa? Mark 4. Jitkellimna qabel. Worries, inkwiet, klim negattiv, jew kontra dak li Alla jgħid, joħroġ minn fommok. Ħafna minnkom fil-ġnien tagħkom għandkom ħafna ħurrieq u ħaxix selvaġġ. Għax dak srajtu intom il-sinkom. Għaliex Iskrittura tgħid mill-abbundanza tal-qalb jitkellem il-fom. Jekk inti qalbek timlija bil-kelma tal-Alla x'ħaj joħroġ minn fommu. U Alla huwa marbut miegħu innifsu mal-kelma tiegħu nnifsu, li dak li hu stess qal irid iwettqu. U m'hemm bżonn toqgħod tagħmel sigħat titlob, tingħaj u tokrob. Kull ma għandek tagħmel tirrilisja l-kelma tal-Alla minn fommok. U l-kelma u r-riżultat tal-Alla jseħħ f'ħajtek. Aħwa, kemm il-darba ħanidhom ma nassagġarahom madwar 3 darbit f'ħajti fej kelli xi ħaġa li qed tibboderjani f'ġismi u li nagħmel hija di. Issa once again, ma fiha xejn li inti tirċievi talb li xi ħadd imitt idejk fuqek għax hija fil-Bibja wkoll. Ma fiha xejn li jekk inti tissum fiha fil-Bibja wkoll għalkemm fil-Bibja biex inkun speċifiku teoloġiku ħadd ma jsum għal-fejqan. Avolja ħafna Kristjani jużaw biex jifiqu. Issa jekk inti tikol bħal ħanżieru ssum dak ikun fejqana li vera. Sewwa? Imma meta xi kultant ċertu Kristjani well-meaning taw ma tkunx qed tagħmel b'nub daqshekk. M'intix tagħmel xejn ħażin. Imma pass qed insum mal-fejqan. Għalfejn. Imkien taf il-Bibja mdejlek sum mal-fejqan. Issa once again m'intix tagħmel xi sacrileġġ ma inta f'xi tfisser qed fuq għal-fejqan. Qed nipprova nitwistja lil tidej biex jikkonvinġi il-mulej biex ifejqani. Jawġ.
Issa once again, il-sawm jiena nsum. Fih il-benefiċċju tiegħu. Sewwa, però imkien ma tgħid il-Bibja sum biex tfieqta. Imma xtejlek il-Bibja fuq dak li titkellmu llum. Iris minn famok il-kelma tal-Alla u tfiq. Ikollok il-ħajja. Ikollok is-saħħa. Fil-ktieb tal-Proverbi morru hemm. Proverbi 4. Ħa nispiċċaw Proverbi 4 u mbagħad Mark 16. Proverbi 4. Ikun infaħħal l-isem qaddis tiegħek mulej. Darba kelli a wild thought. Qed ġo qalbi qed li kieku jiena jien naf. Nispiċċa ma nafx naqa' fuq xi iżola x'imkien f'nofs ta' baħar fil-Karibew sewwa. U hemmhekk jien naf m'hemmx Bibles, m'hemmx internet. U hemm ruxma ta' nies żlavaġ. Jien naf forsi ma semgħux jiena kompaċi li pritkalhom il-kelma tal-Alla nikkapaċi nipritkalhom il-Vanġelu bil-forsi tkolli Bibja fuq app jew nkella f'idejja biex nipritkalhom il-Vanġelu. Meta għaddili dak il-ħsieb a very wild thought qed jien irid inkun naf il-kelma sew ħalli nkun kapaċi nipritka l-kelma mingħajr ma nħares lejn il-Bibja. Issa l-ewwel tagħmel ħafna ħin tħares lejn il-Bibja biex kapaċi tipritka l-kelma hekk. Sewwa? Imma għalhekk dak li qed ngħidilkom illejla huwa għax għall-glorja tal-Alla u bil-grazzja tal-ħnina tal-Mulej ħajti mimlija bil-kelma tal-Alla. Ħanilkom aħwa. Aħna qegħdin fis-sena 2020. 2020, sorry, 2020. X'għati? 2020, sorry. You may, with authority, I give you the charge to check me on the numbers, no problem. Hallelujah. Imma I prophesy boldly over your life. Are you ready? Don't let this slip you by. I prophesy boldly in your life. This year, you will see your miracle. If you will speak only what God says. Only. Hallelujah. Thank you, Jesus. Bħalma tgħidlek fik tibġa ġagbu, ma tistax mill-istess għajn joroġ ilma ħelu u ilma melaħ. Ma tistax. Hallelujah. Proverbi 4 vers 20. My son, give attention to my words. Ibni, ati attenzjoni al klimi. Incline your ears to my saying. Mejjel widnek al klimi. Al kelma tiegħi. Do not let them depart from your eyes. Tħallihom xitilqu minn qudiem għajnejk. Keep them in the midst of your heart. Żommhom f'qalbek. Kliem Alla żommu f'qalbek. Lew ovvjament tiddaħħlu f'qalbek l-ewwel għax waħdu mhux ħajidħol. For they are life to those who find them. Dal-kliem ikun, il-kliem talla f'qalbek ikun ħajja. Għal min isibhom. Ħajja. And health. Health. Everybody say health. Dik il-kelma fil-Hebru forse għanfattara ftit imma l-kelma geħħaħ. Health. Letteralment fisser medicina. Kemm minnkom tieħdu l-mediċina? Tieħdu l-mediċina? Tibżaw xi ħanilkom ħaġa. Ħudu l-mediċina talla kull filgħodu. F'nofs ta' ġurnata u fl-aħħar ta' ġurnata. U in between aqbdu pieces l-ewwel u ħudu u rrilisjawhom. Ħanilek ħaġa ħwa. Hawnhekk hawn waħd li qabdet dan il-prinċipju minn onqu. Kienet tieħu 37 pillola kuljum. Illum
hija totalment infejqa. Għaliex qabdet dal-prinċipju tal-kelma qaddisa tal-la. U meta marret għand it-tabib, ra it-trasformazzjoni li sar f'ħajjitha. Kienet tibla kemm isċess sħiħa kuljum ġi ġisimha. Għara ma nfilkelkomx taqtaw il-mediċina f'ħakkatajn waħdek. Tħabbilx rasek, Alla mandu problema xejn jipprova li walla qudiem it-tabib u l-professuri kollha ta' Malta u tad-dinja. Għaddim ġivija, biex ma mux neħel jiena li xaħat iġi li għax intom jaqgħu il-pasta jgħidilkom biex neħħu l-mediċina le. Le, ma naqbilx magħha number one għax ħafna mid-drabi jisir id-dannu. Imma, u għatmetta, imma, jekk inti tobdi l-kelma tal-la, tmur għand it-tabib, tmur għand il-professur, tmur il-professur jgħidlek inti għaw, infejqa ta' m'għandekx għalfejn tieħodha miktar daw. U jgħidlek x'ħadd għidluh blajt il-kelma tal-la. Blajta. U ma ħallejt xejn ħlief kliem Alla u kliem Kristu joħroġ minn fommi u spiċċajt nara r-riżultat ta' Alla x'jgħid. Amen. Halleluja. Kemm min imparla? Kemm min ngħid? Ħafna. Halleluja. Mela daw ikunu ħajja għal min isibuhom u saħħa għal adamhom u għal ġisimhom kollu. Saħħa f'ġismi, saħħa f'ġismi. Saħħa. F'Mark kapitlu 16, morwen. Iżimgħu jaħwa. Kemm hawn minnkom tħossu pjaċir meta tħossu l-anointing fuq hekk? Allura jekk ma tħossux mhux fuq hekk. Għassa fejna fina I'm anointed while I'm sleeping, while I'm showering, while I'm pooping, I'm constantly anointed. Why? Because I'm an anointed one. It's called a Christian. A Christian means an anointed one. Issa, jekk jiena bħala anointed one, kontinwament nattiva l-kelma tal-la minn fommi. Another breed is about to be raised up. Kapix? Halleluja. Mark 16. Il-lejla taf xamiltilkom marriage counseling. Deliverance service. Prosperity service. Holy Ghost service. Today you had received a full service. Għax kollox jiseħ fis-saltna permezz tal-kelma tal-Alla. Hallelujah. Mela. Verse 14. Praise and worship team, would you please come? I'm excited. And I want to thank God for this message. Nirringrazzja Alla dan il-messaġġ. If you want more, come tomorrow morning. Hallelujah. Isma' vers 14. Fl-aħħar wera ruħu l-11 stess, waqt li kienu fuq il-mejda u ċanfarhom. Ħana sakemm jiġi l-praise and worship team, ħana jidhom dil-istorja li ġrat li personali. Mela ġiljettilkom l-istorja tal-felula. Ġiljettilkom l-istorja tal-felula? Għandi mis nikteb ktif fuq għajna. Il-felula. Il-felula ta' Gordon John Manche. Ikun bestseller għanajdlek. Għafolja għatma klejmi għajta tijaj għax dejjem rajta bħala radu. Mismawni, darba mela bisterja d-dejkom, mela darba bdiet tikbilli felula. Xdej għajnejja. Sawa, u bdiet tikber, u bdiet tikber, u bdiet tikber.
U bdej jgħidu li pastor, insomma, jew jgħidu li Gordon. Mu l-isptar jek jaħar u jgħilek, u jina bdejt nimmaġina. That doesn't sound very nice. Jaħar u lek. Kif jaħar u lek f'għana mela? Uħdej għajnejk. U jek kif għattu lek għajnejk, skużani l-espressjoni. U mal-fellula teħel għajnejja u kow. Oops! Mistake, a medical mistake. Sorry. Fizem ġeż Kristu. Dik il-fellula ħajkolla titlaq. U kull jum, konna għad fil-fled dak iż-żmien, kull jum niftakar, jina utila mill-lift, jew niżel, whatever, kena lift, kena mera fil-lift. U kont nħares lej il-lift, kull jum kważi konna mela, fellula f'isem Ġesu Kristu, inti minti ġem, inti nqala, inti ċarra, I rebuke you, I command you to die and shrivel and be uprooted. Fellula, I call you gone. And I speak to the mirror. I speak to myself. I speak to that fellula. Hallelujah. Storja vera di. Misena. Ħajlek tej li modik miexej, dik miexie ħaġa serja. Men dik kont taf. La miex ġeja minn Alla ma rridix. Sewa. U kienet tider. Per esempio, kuna tikelmu kien nies jibdew ħassu lek il-fellula. Man, nġibuni konxu tal-fellula. U għed nameli l-fellula. Ara l-mulejwa tajjeb, ta' għanejlek. Specialment lejla. U praise God, wasal il-ġurnata, taħsbu l-għada, intom il-fellula sparixi. Laqqas ġimma wara, laqqas xar wara, sena kważi għaddi. Qabel one fine morning, inħares lej il-mera, mux marret inħal għoren. Hallelujah. Il-fellula telqet. Thank you, Jesus. Imma kontinni sena nirrilisja l-kelma tal-la kontra dik il-fellula. Ħajna għahwa, jista jkollok montanja qoddimek għalhekk il-mulej jgħidlek dak li inti tajt. Minn fommok li l-montanja tinqala. Mark 11, vers 22 sa 24. U tafu li montanja mhux qed inqala ċuppum xi kultant. Tuħuna għażmin. Imma l-importanti għalik li inti taf li dik il-montanja issa la l-kelma tal-ħarġet. Issa ħajkolla titlaq żgur. Mela orqod fuqha, ir-relaxja, hallelujah, take a tequila and take a little bit of... Mhix vera. By the way, qatt ma ħadd tequila jena biex ikunu taf. Mhux għax ma qasna fil-ġiniet, tequila ħażina jena. Insomma, whatever. Biex niċċajta ngħidilkom hekk. Il-kunċett huwa once li inti irrilisjajt il-kelma minn fommok talla, mela l-kelma talla hija ħajja u attiva. That's it, settled. Settled. That's it. It's gonna go. That virus is gonna go. That disease is gonna go. That problem is gonna go. Hallelujah. Isma' għadi. Għal dawk li intom tixtiequ taraw il-mirakli f'ħajtkom, vera. Fl-axħar wera ruħu l-11 stess waqt li kienu fuq il-mejda. U ġanfarhom tal-li kienu nieqsa mill-fidi u hekk rashom ibsa li ma jemnux il-dawk li kienu rawħ wara laqam il-mewt. Għalilhom, morru fid-dinja kollha. X'għandu l-Evanġelu li ħolqien kollu. Min jemmen u jitammet isalva. Iżda min ma jemmenx ikun ikkundannat. X'ma jemnux il-kelma. U dawn huma s-sinjali li jisieħbu lil dawk li jemnu f'ismi keċċu xjatin, jitkellmu bilsna ġodda, jaqbdu s-srib bidejhom u jekk jixorbu xi xorb li jġib il-mewt ma jagħmlilhomx ħsara.
Iqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. U hekk il-mulej jisimgħu għax ħafna drabi dil-biċċa ma nqarawhiex. U hekk il-mulej Ġesu wara li kellimhom kien imtella fis-sema u qiegħed in-naħa tal-lemin ta' Alla. Huma mbagħad marru jippritkaw kullimkien. U l-mulej kien jaħdem magħhom u jwettaq il-kelma. Iwettaq il-kelma mhux iwettaq it-tradizzjoni, jew l-opinjoni tiegħi, jew x'jgħidu s-Sandi Padri, jew x'jgħid il-Papa, jew x'jgħid il-Pastor. Iwettaq Ġesu il-kelma u għalhekk River of Love ħafna jfiqu, ħafna jinħelsu, ħafna jisalvaw, ħafna jimtlew bil-Ispiritu Santu, ħafna jiġu trasformati. Għax hawnhekk hija dar fejn il-kelma tal-Alla tiġi imxandra. Halleluja! U fejn il-kelma sopranaturali tal-Alla tiġi mxandra, l-opri sopranaturali tal-Alla jiġu mwettqa. Għax hemm il-kelma, għax la Alla qala, Alla huwa rabadilu nifsu li iwettaqa. Alleluja. Ejja nbaxxu rasna ħwa. Halleluja. Grazzi Ġesu. Il-mulej lejla kellimna ħwa, Għad ngħidilkom bis-serjetà assoluta il-mulej kellimna. Għax aħna ħafna darba jridu naraw il-mirakli, jridu naraw il-breakthroughs, imma mbagħad minn fomna joħroġ ħafna kliem negattiv, jekk mhux daw ukoll jekk jogħġobkom, u kliem li joqtol il-min jisimgħu, joqtol lilek innifsek, joqtol relazzjoni, joqtol is-sitwazzjoni, joqtol iċ-ċirkustanzi, joqtol. Mela r-release għal-kelma għaddiċa tal-Alla, ħalli tara l-ħajja, ħalli tara l-attività tal-kelma tal-Alla isseħħu jsir f'ħajtek. U bħalma tgħid l-Iskrittura fi ktieb tal-Lut kapitlu 11 vers 1-3 tgħidlek Alla tkellem il-kelma u dak li ma kienx jidher sar jidher. Bil-kelma. Alla ikkrea d-dinja u l-univers bil-kelma. Inti tista' tikkrea d-dinja tiegħek. Naf li hawn min joffendi ruħu għax tgħidlek imma dik hija fil-Bibja. What you shall have whatsoever you say. That's Bible. Aħseb wara, not only I say what I say, but I say what God says. Tifmuha? U ħanejlkom aħwa. Bħalma tgħid l-Iskrittura peress li ħafna pereżempju jidimbu bil-sinhom. Inti qed toħnoq il-kelma tal-Alla. Ma tistax inti tiżra il-wart illum u l-għada tpoġġilu l-ħurri ħdeħ u tippretendi dik il-warda tikberu tiġi sabiħa? Għandkom ħafna bżonn tnatfu madwar iż-żerja it-tajba, tnatfu dak il-eruq ħażin, il-ħaxix ħażin li intom stess rajtu. Għax il-mara tiegħi ma tix tisma' qatt ma ħad tiġi River of Love, qatt ma ħad tersaq lejn mulej, ma tix temmem b'xejn. Dikjarek ta' prożit. Għax it-tfal tiegħi rashom ibsa xejn ma ġelhom tifhem. Prożit kompli ddikjarek, u għidilhom ukoll hemm fuċċhom ukoll. Għax jiena dil-marda kellha nanna u kellu nannu u t-tobba qalu li dil-marda ma tfiqx pażar mhux ħanfiq, it-tobba qalu li. Kompli jgħidek ta'. Mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fum. U jekk timla qalbek bil-kelma tal-Alla, minn fommok jitkellem Alla. Jekk illum inti qiegħed u bil-onesta kollha u bil-umiltà kollha tgħidli passerina kelli bżonn nisma' din il-kelma. Olli dejk issa stess. Ħanelkom aħwa il-lejla ħanagħmlu tindifa. Nagħmlu tindifa issa stess. U ejjew inweldu mill-ġdid il-sinna. U meta l-sinek verament jitweled mill-ġdid, l-Ispiritu tal-Alla li jweldek mill-ġdid jitkellem l-Ispiritu u l-kelma tal-Alla. U jekk il-sinek verament jitweled mill-ġdid il-lejla, mela l-sinek jibda jgħid biss xejn tal-Alla. Ħalli tara r-riżultati f'ħajtek li Alla jridek tara. Kulħadd jgħid it-talba warajja Mr. Qaddis, ejda minn qalbek ejda, mhux taħsibha ejda, jgħidu Mr. Qaddis. Jina smajt il-kelma qaddisa tiegħek. Il-kelma tiegħek hija qawwija, hija ħajja, hija attiva, il-kelma tiegħek hija ħaġa waħda miegħek
U fejn il-kelma tiegħek hija mxandra, hija l-preżenza tal-persuna tiegħek mulej. Nitolbok mulej aħfilli. Fejn minn klimi ħareġ kliem ħażin, negattiv, dubju, biża, mewt, mart, negattività, aħfilli ta' dan il-kliem li nażrajt fuq ħajti stess. Aqilgħu nitolbok fil-ħnina kbira tiegħek, aqla kull eruq ħażin, aqra kull żerrija ħażina li jiena rrilisjajt minn fommi stess u żrajtu fil-ġnien ta' ħajti. Jiena nindem mulej minn dan. Ġessu, bin-nar qaddis tiegħek naddaf li qalbi, naddaf li ħsibijieti u misli fommi mulej bħalma ma qiltint lill-profeta Iżajja. Bin-nar tiegħek mesli fommi mulej u konsogra li fommi u l-sini biex millum il-qudiem minn fommi mulej toħroġ biex il-kelma qaddisa, glorjuża, potenti u kreativa tiegħek. Biex kull meta llum nitkellem jien nitkellem l-oraklu tal-mulej. Daqs li kieku Alla tal-univers innifsu qed jitkellem minn fommi. Aħfilli mulej. X'ina dnieb kontra tiegħek bil-sini u ma kooperajtx mal-pjan tiegħek. Millum il-qudiem impoġġi l-kelma tiegħek fuq fommi u kelma tiegħek biss toħroġ minn fommi għal fejqan, għas-saħħa, għal-prosperità, għal-barkit, għal-paċi, għal-lena, għal-relazzjonijiet tajbin, għal-żwieġ imbirek. Ma nħallix kliem minn fommi li jikkontradixxi l-kelma tiegħek mulej. Grazzi Ġesu li l-kelma tiegħek tfejjaqni, il-kelma tiegħek timlini, il-kelma tiegħek tagħtini l-ħajja u grazzi li l-ħajja tal-kelma qed taħdem fija issa stess. Kull joint, kull organu, kull membru li hemm f'ġismi niddikjara li l-ħajja tal-kelma tal-Alla qed taħdem fih. Nikmanda f'isem Ġesu Kristu kull virus jisparixxi minn ġo ġismi. Nikmanda f'isem Ġesu Kristu kull uġieħ jitlaq, kull forma ta' inflammazzjoni titlaq f'isem Ġesu Kristu. Nirrilisja l-kelma tiegħek mulej u l-anġli tiegħek iwettquha u jħadnuha u jagħmluha mulej isseħħ u ssir f'ħajti. Grazzi mulej li kull ma mitt idejja fuqu u għambirek, il-xogħol tiegħi, il-business tiegħi u għambirek. Grazzi mulej qaddis li ġismi huwa tempju tal-Ispiritu Santu u tempju ta' Kristu. Kristu jammar fija, jammar f'kull organu ta' ġismi, f'kull ċellola ta' ġismi, f'kull vessela ta' dem ġo ġismi. L-Ispiritu ta' Alla l-ħajja jammar fija u akbaru dak li jammar fija minn dak li hemm fid-dinja. Nirringrazzjak mulej li dak kollu li mhuwiex skont l-ordni kreattiva tiegħek f'ħajti ikollha tinqala, titqaċċad, tixrinkja u titlaq mulej. Kull komplikazzjoni f'ħajti, kull komplikazzjoni fiż-żwieġ tiegħi, kull komplikazzjoni fix-xogħol tiegħi, kull komplikazzjoni li hemm bejn u lidi mulej u l-familja tiegħi kollha titlaq f'isem Ġesu Kristu. Mulej nirċievi salvazzjoni sħiħa, kompluta, fi-spiritu, fir-ruħ u fil-ġisem. Grazzi Ġesu li l-ħajja tiegħek qed taħdem fija. Grazzi mulej li l-kelma qed taħdem fija issa stess. Nirċievi l-fejqan issa stess. Nirċievi ħajja issa stess. Nirċievi saħħa issa stess. Grazzi li nimbirek u mhux misħud. Jien ar-ras u mhux id-demb. Jien sejjer il-fuq u mhux l-isfel. Din hija s-sena tiegħi. Din hija s-sena tiegħi. Din hija s-sena tal-mulej għalija. F'din is-sena jiena nara l-miraklu tal-ħajja tiegħi. F'din is-sena jiena nara l-breakthrough tiegħi. F'din is-sena dak kollu li jien nistenna iseħħ u jsejħ fil-ħajja tiegħi. Il-kelma tal-Alla biss toħroġ minn fommi u l-kelma tal-Alla qed taħdem
qed tiġi wetqa u qed tattiva ruħha issa stess. Nemmina, grazzi mulej, jiena nfejja, jiena b'saħħti, jiena mbirek mulej qaddis. Grazzi Ġesu, grazzi Spiritu Santu, li l-miraklu tal-ħajja jaħdem fija. Grazzi mulej qaddis, li meta jiena nxandar il-kelma tiegħek, mirakli, fejqan, sinjali, ħeġġubijiet jaħdmu fil-ħajja tiegħi. U meta jiena nxandar il-kelma tiegħek lil ħadd ieħor, mirakli, sinjali, ħeġġubijiet u fejqan, ħelsin narhom jaħdmu fil-ħajja ta' ħadd ieħor mulej. Grazzi mulej qaddis, il-kelma tiegħek hija ħajja, il-kelma tiegħek hija eterna. Il-kelma tiegħek mulej hija fuq kollox u l-kelma tiegħek ma tgħaddi qatt. Halleluja. Halleluja. Hallelujah. Come on, everybody, let's all stand. Emmanuel. Hallelujah. Let's worship the Lord. Emmanuel. Your name is called. Hallelujah. Emmanuel. God with us. God with us. Reveal in us. His name is called Emmanuel. Jekk inti l-lejla għall-ewwel darba fil-ħajja tiegħek titgħati ħajtek il-Ġesu, din hija l-opportunità. Jekk inti l-lejla kont il-bogħod mill-mulej u l-lejla il-mulej l-Ispiritu tal-Alla jaħdem ġo qalbek u qed tgħidlu mulej, irid niġi lura lejk mulej. Ma rridx nibqa' l-bogħod minnek mulej. U Ġesu li jilqak fi ħdanu. Jekk dal-persuna hija int, iġri issa stess għal hawnhekk. Ħanitolbu miegħek issa stess. Halleluja, jekk dal-persuna hija inti ersaq issa stess. Ejja hawnhekk issa stess. Jekk għandek bżonn it-talb, jekk għandek bżonn it-talb issa stess oħroġ. Jekk inti l-lejla verament tittara l-qawwa Alla taħdem fil-ħajja tiegħek, oħroġ issa stess hawnhekk. Prayer altar team, come quickly. Hallelujah. Come quickly, come. Come quickly, come. Hallelujah. Questo è il tuo tempo, fratello. Questo è il tuo giorno. This is your day. This is your time. Come, ready. I'm ready. Come hungry, come. Emmanuel. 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 Your name is called. Your name is called Emmanuel. Hallelujah. Thank you, Jesus. God with us. Revealed in us. His name is called. Hallelujah. I hear in my spirit, many people have gotten healed today in this place. I hear in my spirit, many people have gotten healed in this place tonight. Hallelujah. Sento nel mio spirito che questa sera molti sono stati guariti. Perché il Signore dice, għax Alla jgħid u stess, li anka u stess Alla nifsu, olla il-kelma l-ola post, inkluż fuq ismu stess. That's how important it is. Hallelujah. Thank you, Lord. There are people being healed right now. There's healing. I now feel the anointing. That doesn't make any difference really. Ma tamix difference għalija imma waħda l-Ispiritu Santu b'da nħossu fuq ġismi. Hallelujah. Thank you, Lord. Lift up your hand, everybody. Thank you, Jesus. Sabaraba korodo shanda. Sonia rabandiria sorobo. Rokadara babasi arabandarabo tiakiriasa. Hallelujah. Sento nel mio spirito, fratello. Guardami. Il diavolo ti ha messo delle bugie nella tua mente. E ti ha attaccato con diverse cose, con alcune cose che anche tu hai sperimentato nella tua vita, che ti ha portato alcuni ricordi del tuo passato, che ti hanno affettuato in questo senso, in questo modo, che ti hanno anche bloccato per muovere avanti. Però questa sera tu comincerai una vita nuova. Alleluia.
Sentirai, sperimenterai l'amore del Signore nella tua vita. Grazie Signore, Gesù, il Signore ti ama. Alleluia. Grazie Gesù. Come on, lift up your hands. Alzate le vostre mani, alzate le vostre mani. Hallelujah. Praise Him right now. Lift up your hands. Siana mambaro korida babasiki. Emmanuel. Emmanuel. Your name is called. Prayer altar team, come please. Emmanuel. God with us. Thank you, Lord. Reveal in us. Sokayaraban. Hallelujah. Miss Addis. Ringrazzjawk ta' daw l-aħwa li ġew il-lejla u mulej. Mulej inti tonora l-kelma tijak. U meta aħna l-povru tijak nixxenqu biex naraw l-ġubi tijak. Mulej ħaġa waħda inti tistenna minna li aħna nemnu l-kelma qaddisa tijak kif inhi mulej. Ma niddubatawix u aħna naraw ir-riżultat tal-kelma tijak f'ħajjitna. Ningrazzjak ta' dawk in-nies li inti fejjaq tiġa f'dan il-post lejla. Grazzi mulej ta' trasformazzjoni. Grazzi li inti tagħti tama u speranza mulej lil ħafna. Halleluja. Grazzi ta' dak li inti tagħmel fosta mulej. Tassew mulej il-grazzja tiegħek hija kbira u tremenda mulej. Halleluja, Rabba Sokota. Hallelujah, Father God, in Jesus' name I bless these ones here. I bless these ones here, Lord. I bless them. Touch them, my Lord. Continue to touch them and use them. Hallelujah, Baba Sokorudashi. Brother Renaldo, the Lord is here. Here's my inspirer, my brother. I hear my spirit. I have called him. I have called him. And I tell him that I am putting him in a season of preparation to equip him for what I have called him to do in Jesus' name. تفهمني ذاك الكلمة اللي قالت لك برادر هي بالإنجليز رينالدو فهمتها ذاك الكلمة عشان لك بالإنجليز إما I just sense المولاي هاللويا إيفا الكم أنت إيفا grazie Gesù المولاي يبارك لك الشغل تا يديك però المولاي وقولتك الجراتيا أنك تالكلمة thank you Lord تالكلمة تالشاندير تالكلمة. Even from tonight, I see a new boldness coming upon you, a new boldness coming upon you. Dear sister, ismani, għet nħoss spiritu tijaj, xie abbuż li inti għaddejt minnu. Abbuż li lilek weġġa kissillek qalbek. Thank you, Lord. Abbandun ukoll. Abbandun, ġejt abbandonata. Hallelujah. And I also hear in my spirit il-mulej qed jgħidlek mhuwiex it-tor tiegħek avolja kollox qed teħel inti. ċertu hemm affarijiet li inti taf li mhumiex it-tor tiegħek. Hallelujah. Però llum il-mulej qed ikkelmek biex jagħtik ħajja ġdida. Fire in Jesus' name. Thank you, Lord. Fire in Jesus' name. Fire. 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 Fire in Jesus' name. In Jesus' name, everybody pray. Everybody pray. Fire, Lord. Fire. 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 Fire, Lord. In Jesus' name. Fire. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus. I break every generational curse. Inkisser kull mamul. Inkisser kull saħta u mamul. Min fuq ħajtek. In Jesus' name. In the name of Jesus. Devil, Satana, erhil dil mara halija. In Jesus' name. In Jesus' name. Hallelujah. Pray, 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 pray. Emmanuel. YouTube viewers, God bless you, YouTube.
We'll see you tomorrow morning, YouTube viewers. God bless you.